Jien irrid innaddaf ismi, fuq kollox inħossni seren. Hekk iddikjara l-eks Ministru Laburista Rodrigue Galdes meta din il-ġimgħa kien intervistat minn Manuel Kuxkieri, intervista li fija stqar illi hu iħossu il-ħaruf tas-sagrifiċċju. Fuq Smash Television, Rodrigue Galdes qal li l-assi tiegħu imbnew bil-paga tiegħu u tal-mara tiegħu, kif ukoll l-assistenza li kellu mill-ġenituri matul is-snin. Hemm l-assi li issir bħala Ministru li dik ovvjament tingħata l-uffiċċju tal-kaddim li għedtu tibqa' hemmhekk f'dak ir-rigward. Sfortunatament ġejt il-ħaruf tas-sagrifiċċju jien. Rodrigue Galdes qar li huwa għadda minn martirju meta kellu jirriżenja mill-Kabinet dan fil-waqt illi wera ritratti għall-ewwel darba tal-penthouse illi akkwista f'Għawdex. Illum għadu ġebelu saqaf dak l-appartament. U plasek li nfoqlu xi 100,000 oħra biex nirranġa, ġifieri ħajġi dak nitkellmu fuq 86 metru kwadrat. Ġifieri tara l-kmamar huma żgħar, huma prattikament gabubi dak li jsejħu l-gabubi, imma dak huwa l-appartament li stajt naffordja bħala Ministru. Kelli kollox in orders qar l-eks Ministru Laburista li għadu deputat fuq il-bankijiet tal-Gvern u kommess li jerġa' jikkontesta s-Sid Distrett fl-elezzjoni ġenerali li ġejja. B'Galdes jgħid li ċemplulu nies jibku sabiex juruh l-appoġġ tagħhom li ma qalx l-eks Ministru illi kienet persuna mill-Labor stess illi akkużatu b'kunflitt ta' interess, akkuża il waslet mill-eks MP Laburista Marlene Mizzi.